Jekk qatt kien hemm dubju min qed imexxi lill-Partit Laburista bħalissa, illum dan nistgħu neliminaw għal kollox. Il-fanatiċi u l-estremisti Laburisti għandhom mhux biss lill-Prim Ministru Robert Abela f'idejhom imma anke lill-qbija tal-Ministri. Jekk int nazzjonalist ma tistax taħdem mal-Gvern Laburista. Tara kif wara li Neville Gaffa, ex-uffiċjal fl-uffiċċju tal-Prim Ministru kelli mawlieni tal-faxxa estrema tal-Labor, ilu għal dawn l-aħħar ġimgħat jikkritika lill-Ministru Rodrick Galdes għaliex Edward Mizzi, persuna li kien qrib it-tmexxija tal-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil, xhur ilu kien inħatar bħala senior manager. Neville Gaffa żvela illi wara l-pressjoni li saret mill-klikka tiegħu, Edward Mizzi ġie trasferit għaliex fi kliemu stess, ċertu postijiet tax-xogħol għandhom ikunu biss għal persuni ta' fiduċja tal-Gvern. Ftit tal-ġimgħa ilu, il-Professur Andrew Azzopardi intervista lill-Ministru Galdes dwar din il-kwistjoni fl-Awtorità ta' Djar u saħaq illi magħhom kulħadd jista' jaħdem anke jekk int ta' fehma nazzjonalista u sqarr illi Alla ħares joqgħod jindaħal xi jsir. Alla ħares jiena bħala Ministru issa nindaħal lill-Istat jew nindaħal lill-awtoritajiet il-min jimpjegaw jew kellha persuna li prova niskwalifikah milli jiġi impjegat ġew awtorità pubblika. U jekk għandu l-kwalifiċi kieku tkun naħseb kriminali u nispiċċa wkoll jien bħala Ministru m'għandux kolli l-intervent li nagħmel dat tip ta' manuvri, ovvjament tista' tikkritikani kemm trid, però naħseb jiena il-fatt li aħna naħdmu ma' kulħadd u ma nħarsux lejn ukoll kuluri politiċi li persuna diment li qed jaħdem, diment li qed jagħti semu għandu ikollu dritt li jaħdem ukoll u li jagħti semu wkoll fil-pajjiż. Madankollu jidher li propju seħħ l-oppost kif Neville Gaffa qed jinsisti li bit-trasferiment ta' Mizzi saret ġustizzja mal-Laburisti u rebaħ is-sens komun. Dan kollu juri illi mal-Labor ma taħdimx, illi Malta jriduha għalihom biss, illi għal darb'oħra spiċċajna minn Malta flimkien għal Malta tal-qalba u jekk ma taqbilx magħhom jippersekwitawk u jkeċċuk. Bla ebda osservazzjoni tal-meritokrazija, trasparenza u kontabilta. Ma fil-waqt id-domanda tibqa' waħda. Min verament qed imexxi fiċ-ċentru nazzjonali Laburista?